Nilqakom ma l-edizzjoni oħra minn dan il-programm Business Chat u rrit nibda l-lum billi nir-ingrazzja l-dawk kolla li għedin jadduna feedback taħħom permess tal-Facebook page taħna. Jikadek ma inaqqaċ maħna fuq il-Facebook page kol ma trid tagħmel u tidħol bil-profile tiegħek normali Facebook tfittex Business Chat Malta u hemmhekk issib il-page taħna għamel like u żżomm ruħek aġġornat dwar minn huma l-mistiedna taħna mill-ġimgħa l-oħra u fuq kollox x'tibset jaqsmu maħna il-mistiedna taħna. Illum għandi l-pjaċir li jkolli miegħi li in Portughes. In, grazzi ħafna tal-li aċċettajt l-istedina tagħna. In, ħanibda bħalma nibdew kull intervista li tissir waqt Business Chat. Li wieħed jieħu deċiżjoni li jiftaħ in-negozju tiegħu mhijiex faċli bla dubju. Però x'imkien xi ħadd jgħid isma' ħanaqta' lajn issa u ħanibda. Meta kien dak il-mument għalik? Mela, jien biex ngħidlek il-verità dħalt fil-settur tal-business meta kelli l-età ta' 18-il sena, l-ewwel darba kont bdejt panut tal-computers, kienet xi ħaġa totalment differenti mis-settur tiegħi. Dħalt fil-business ta' dry cleaning għax kien business imfmexx mill-familja, dħalt biex ngħin il-missieri fih, infatti qatt ma kienet l-idea tiegħi li attwalment inkun qed immexxi kumpanija hekk. Infatti jien l-istudji tiegħi kienu iktar fuq accounts. Ma studiet l-accounts. Dħalt fis-settur tal-computers u spiċċajt fil-dry cleaning business ma l-vantaġġ li kelli li b'dawk l-esperjenzi li kelli qabel. Irnexxi li namalgamhom flimkien biex bħalma taf inti biex tbexxi business mhijiex faċli assolutament. Sibta tajba anke l-fatt li kont ħal diġà fis-settur tal-computers għax ftit ftit bdejt indaħħal computerized systems ġewwa l-operations tagħna li jgħinuna ħafna fil-proċessi u kienet ta' vantaġġ li għallin għaskelli backgrounds tagħhom kif ukoll il-fatt li anke ikollok accounts tkun tista' tikkomunika aħjar mal-accounti. Di ma kontx nafa dwar hekk di tal-accounts fil-fatt dan huwa kont se nistaqsi aktar qudiem però qed nitkellmu fuqha l-accounting huwa l-iktar punt importanti naħseb tal-kumpaniji. Fl-aħħar mill-aħħar jiddependu ħafna l-finanza. Għax da ħajtik in-numri li inti titħares lihom u tgħidha. U li bla dubju kollok xej, bla dubju ta' xej li kollok background fl-accounts, miej, kemm għennitek lilek? Għennitni ħafna. Għennitni ħafna xil biċċa xogħol anke mhux sempliċement minn inti tara l-balance sheet, anke meta jibda jispjegalek fuq targets, costings u affarijiet, ikollok il-bażi li inti tista' tifhmu sew u tista' aktar timxi ma' targets li kollok tisset jew taf kemm ikunu importanti biex timxi ma' dawk il-guidelines. Inti ilek daqxej jissa mux ħazin fil-negozju u għallura nħossni konfidenti jekk insaqsik x'taħseb l-opinjoni tiegħek li huma l-iktar partijiet, l-iktar aspetti importanti ta' business, x'inhu dak li huwa x'inhu huma l-aspetti li huma l-iktar importanti ta' business, speċjalment tal-benefiċċju ta' nies li kif għedna fil-bidu qegħdin jaħsbuha biex jagħmlu dan l-ewwel pass u naturalment qed iħarsu lej l-esperjenza ta' minn għadda minnha biex tax-xogħol biex jiggwadanjaw kemm jista' jkun. Eżattament, jien li nagħti bħala parir li meta inti tidħol fil-business mhijiex xi ħaġa bħalma normalment persuna jittargeti għaliha isma' jien ħammur hemmhekk biex nagħmel il-flus u ħadd nagħmel il-flus overnight. Forget it, anzi bil-maqlub fil-bidu, speċjalment jekk kont qed tibda xi ħaġa ġdida u ħafna drabi anke qed tagħmel kambjamenti fl-operazzjonijiet tal-kumpanija, huwa diffiċli ħafna, trid tagħmel ħafna sagrifiċċji. Mhix xi ħaġa li tiġri overnight żgur mhux forsi. Jien ngħid l-iktar ħaġa importanti u li inti tmur biex tagħmilha bla mod proprju. Li jisma' jiena ħammur ħanagħmel sagrifiċċji, ħajkollok ħafna lili li mhux ħatorqod billej, ħajkollok. Dejjed toħroġ f'kull intervista li qed nagħmel tal-lili ma torqodx qed toħroġ. Hija xi ħaġa normali għax inti li jiġrilek, pereżempju tip ta' bniedem li kemm jista' jkun nipprova li jisma' x'int laqgħet mix-xogħol, jien naqta' mix-xogħol. Biss ħafna drabi ġieli jkollok ċertu problemi li letteralment tkun rieqed fis-sodda billej tistenba u tgħid hija din is-soluzzjoni u tkun solvejt problema waqt li qiegħed rieqed. Għalja vera tiġġilek, nikkonferma. Però semmejt tkun tieħor importanti li tkun tħobb tagħmel dak li tkun qiegħed tagħmel. Eżattament, dak huwa importantismux. Bħalma kulħadd jaf ikollok ġurnanet tajbin u ġurnanet żiena. Meta inti jkollok ġurnata li tkun really challenging, trid tkun b'saħħtek biżejjed biex inti jirnexxilek l-ewwel qabel kollox tibqa' kalm, għax dik hija waħda mis-segreti li jirnexxilek tasal fil-business li inti mhux tippanikjaw l-affarijiet iġibhom iktar għar milli jkunu. U jien waħda mill-affarijiet li nħobb nagħmel ukoll inħobb dejjem inqed truħi fil-post tal-klijent tiegħi biex ngħid isma' kieku jien ukoll il-klijent x'nistenna mill-kumpanija. Ħalli meta jinqal għalhekk xi ħaġa inti tista' tifhem ukoll il-klijent tiegħek. X'ixtieq minn għandek. Jiġri adottajt sistemi ta' feedback mill-klijenti tiegħek biex tkun taf il-klijent
xieħseb dwar servizz? Ira, mux l-ewwel darba, infatti anke aħna konna nagħmlu apart il-market research u market surveys, konna nagħmlu call meetings ma' ċertu klienti li npoġġu bil-qiegħda nitkellem magħhom isma' what are your expectations, tixtieq tara anti improvement, għax il-vantaġġ li jkollok ovvjament jiena qed inħares dejha minnaħa ta' entrepreneur qed immexxi l-kumpanija tiegħi. Mentri huwa importanti ħafna anke meta jkolli networking events li nkun qed nitkellem ma' persuna li qed jara l-kumpanija minnaħa ta' barra. Għax ovvjament il-perspettiva tiegħu hija totalment differenti. U ħafna drabi ġiri anke tkun qiegħed f'okkażjoni jew xi tiġ jew xi event u jkun hemm dik il-persuna li toħroġ b'idea brillanti u tgħid kif qatt ma ħsibtha jiena stess. Fil-verità naħseb meta jkollok meta tkun qed tmexxi l-business tiegħek, ma jkunx hemm momenti fejn tista' ħatejt ħa naqta' daqsxejn mix-xogħol ħa nirrilaxja ftit, imma kif qed tgħid int naħseb kultant l-aħjar idejat meta tkun f'mument ta' rilassament jiġuk. Eżattament. U apart minn hekk anke l-fatt li perżempju jiena minn żmien kont nistudja barra fejn ġibt iċ-ċertifikati tiegħi u hekk, u inti titgħallem orajt kif joperaw kumpaniji barra, imma ovvjament għandek diversi vita kbira meta inti qed tiġi qed tiħandlija s-suq ta' Malta. Anke l-mod kif id-drawwiet ta' dak li jkun, pereżempju, jekk inti jkollok tara s-settur tagħna kif kienu 20 sen ilu li kif qed noperaw illum il-ġurnata, is-settur totalment inbidel. Illum il-ġurnata u ħafna iktar white collars, iktar nies jilbsu suits biex imorru xogħol anke meta joħorġu fil-għaxija, allura da qed jiġġenera iktar xogħol anke l-fatt li pereżempju bniedem sar jon fuq ħafna ħwejjeġ illum il-ġurnata u ħafna flus fil-ħwejjeġ, l-infatti jekk wieħed ikollu jieqaf u jaħseb ftit meta jiftaħ il-gwardroba jirrealizza kemm ikun investa flus. Kellek tmur 15-20 sen ilu ma kinux jintnafqu daqshekk flus fil-ħwejjeġ. Le għandek raġun, dan huwa aspetti ieħor illi ma ħsibx fih. Però ovvjament l-esperjenzi varji ta' nies ġeluk tara affarijiet mill-lenti differenti. Ħankellmek dwar il-ħaddiema, il-team tiegħek. Taddi minn fażi fejn tibda l-negozju, mbagħad jibda diħel daqsxejn iktar xogħol, mbagħad tgħid mill-issa ċans għandi bżonn lajnuna għax biex nilaħħaq max-xogħol tiegħi. U l-għażla hija waħda, jiġifieri jew li tibqa' f'dak il-livell, tgħid jiena saw nista' nleħħaq, saw se nista' nagħmel u ħa nippjega l-ħadd miegħi. Jew inkella ovvjament li tgħid I will invest in an employee, nkun nista' forsi anke nkabbar il-business tiegħi. F'dak il-moment, kif tħares li għagħi biex, miex faċli żgur li tgħid jovi. Le, assolutament, tiġi ħafna bieħaltin, anka fl-ħam l-ħar specialment meta jkollok sales representatives li qed joħorġu hemm barra u qed jirrappreżentaw il-kumpanija tiegħek. Biex timpjega n-nies miex faċli, assolutament. Jien pereżempju personalment waħda mill-affarijiet li nħobb nara iktar milli persuna kemm ikollu ċertifikati u x'esperjenza tax-xogħol li kellu, jien nfittex l-attitudni ta' dak li jkun. Għax billi jkollok bieħed ħafna ċertifikati u mbagħad ma jkunx jiddeliverja. It's worthless. Jien iktar nemmen li jekk bnieda m'għandu l-attitudni u jixtieq li avvanza fil-karriera tiegħu, da tista' talmu titrejnjah u ħajkun qed iħares lejk bħala persuna li qed tgħinu u flimkien tinsiex inti f'kumpanija l-importanti huwa teamwork. Trid tiġi ħaġa waħda għax meta tibda tikber il-kumpanija kulħadd jagħmel parti mill-katina li hija kruċjali biex finalment tilħaq l-aspettittiva tal-klijent tiegħek. Però again, hawnhekk il-ħsieb inti semmejt il-proċess tal-interviews u xi tfittex waqt l-interviews hekk. Ma qabel dik id-deċiżjoni hija anke tħares li hemm il-lat finanzjarju ovvjament, jiġifieri għax mhijiex tkellimna anke ma' mistied oħra għax isu ħafna drabi għalkemm il-business huma f'setturi differenti hemm isu kważi l-istess pattern f'ta' business ta' suċċess. Mhijiex hija faċli anzi ħansaqsilek jiena. Hija faċli hija kwistjoni ta' mezz biss tgħid jien qed naqla daqshekk ma nista' niffordja l xi ħadd ieħor. Le, mhijiex daqshekk faċli assolutament. Ħafna drabi bħalma semmejt tajjeb inti wkoll ikun hemm il-fatt li tgħid isma' jiena għandi bżonn inkabbar, jiena nixtieq inkabbar l-operations għax ħafna drabi hemm ġiex modi fejn timxi fil-kumpanija jew li tnaqqas iżżomm l-affarijiet iktar taħt kontroll. Jew inkella inti jkollok l-aspirazzjoni li l-kumpanija tikber, allura hemmhekk bil-fors inti ħadd tiddependi fuq iktar nies. L-ewwel ħaġa li trid tagħmel normalment hija li tpoġġi bil-qiegħda mal-accountant tiċċekkja eżattament li inti taffordja tħallsu dal-persuna u kemm tista' tħallsu dal-persuna biex anke meta inti qed tiġi biex timpjega lil xi ħadd ikollok l-ammont li inti da tista' tieħ bħala paga fis-sena. Minn hemmhekk dik hija xi ħaġa kruċjali. U mbagħad wara dak hemm biċċa l-oħra tiżżomm il-persuna motivat. Eżattament. Kif hija għax jien ma naħsibx li hija mill-ismajt anke minn guest oħra mhijiex biss kwistjoni ta' paga.
La, ħafna drabi jien nifhimha li l-paga hija importanti għax kulħadd trid il-flus biex jgħix. Imma apparti minn hekk imbagħad hemm l-iktar ħaġa importanti li meta wieħed jikkonsidra persuna jkun qed taqatta kważi nofs ħajtu li jkun imqajjem ix-xogħol. Għax meta tikkalkula inti għandek tmien sigħat ix-xogħol, tmien sigħat id-dar u suppost ikollok tmien sigħat irqad. Ġifieri inti litteralment taqatta nofs ħajtek. Jien nemmen ħafna wkoll li l-environment fuq ix-xogħol irid tkun sabiħ. Met inti tikkalkula ħafna drabi l-ħin li tkun qed qatt hemmhekk tispiċċa jisek għandek it-tieni dar tiegħek, tieni environment fejn qed tgħixġa fih. Kemm l-environment u kemm ukoll nemmen ħafna jiena fis-social activities, il-fatt li torganizza affarijiet aħna nippruvaw kull xahar dejjem ikun hemm xi ħaġa li anke dak li jkun ukoll something to look forward to. Aha, biex entertain iktar fit-team building għax, pereżempju, aħna għalkemm hija kumpanija waħda ovvjament tinqasam f'dipartimenti u sfortunatament ħafna drabi jispiċċa li kulħadd ikun jaħdem mat-tim ta' dipartiment tiegħu u għalkemm l-oħrajn jaħdmu fl-istess kumpanija ma tantx ikollok ċans ta' kuntatt. Allora f'daw social events hekk ikollok iktar ċans titkellem u ħafna drabi hemm ukoll mhux l-ewwel darba li jkollok membri tal-istaff li jiġu jkellmuk fuq affarijiet li meta jkunu qegħdin fuq l-environment tax-xogħol ħossom iktar skomod. Dan naħseb huwa punt importanti immens għax mal-mer jekk xi ħadd anke forsi tiġi mill-karattru jekk ibrida forsi naqamistħi jew naqa' riservati jew hekk. Mhux faċli jmur fuq il-managing director jgħidlu kif intu rajt u x'qed nagħmlu kif kellek weekend ma f'ambjent soċjali, f'ambjent informali, forsi wieħed uħossu daqsxejn iktar. Iktar rilassat. U iktar ma jiddejjaqx li jkollu jgħidlek xi ħaġa. F'dawn il-mumenti, issib li joħorġu idejat anke minn nies ta' madwarek stess f'ambjent ġifieri assolutament barra mix-xogħol, f'ambjent informali. Ħafna, u ġieli anke pereżempju jkollok xi ħaġa li persuna tagħmel kontinwament. Sewa, i ovvjament peress li qed tagħmel l-istess ħaġa day after day, di ħadd titgħallem tagħmilha aħjar minn kif tkun għallimta inti u tiġi b'idejat li tista' timpruvja l-proċess ħafna iktar minn nista' nagħmelhom jiena. Mhux l-ewwel darba kif qed ngħidlek li waqt social event tiġi tgħidlek isma' pereżempju jien kieku fl-opinjoni tiegħi minn flok isir hekk, kieku nagħmlu hekk. U implementajn ħafna minnhom u tara d-differenza li anke dak li jkun jħoss dik speċ ta' il-pride li jisma' dik kienet id-dea tiegħi. Eżatt, id-dea tiegħek qed tiġi attwata. Eżatt. Sak iktar sense of belonging immaġina jkun ukoll. Eħe, fil-fatt hemm problema anke li tkellimna dwarha ftit ilu hija relatata l-impjegat huwa ċentrali fl-opera ta' kumpanija, però dejjem hemm il-biża' li wieħed jitlef impjegat li huwa importanti għal dak. Mhux biss għax jitlef il-knowledge tal-impjegat, imma dak ikun jaf l-operat tiegħek kif taħdem xi idea għandek int, u dik il-knowledge taf li ħajħodha miegħu x'imkien ieħor. Daqsxejn. Iva u le, jien l-iktar li kultant nħossha diffiċli għax meta persuna tkun impjegata miegħek u speċjalment tkun għamlet ammont ta' snin miegħek tiġi sa parti mill-familja. Meta xi ħadd jiġi għajlek isma ħanitlaq ġili kien hemm okkażjonijiet anke li jkunu telqu barra mill-pajjiż tħossha jisek qed titlef parti mill-familja. X'inti jirnexlek tagħmel dak il-bonding mal-istaff and it's very nice. Hija xi ħaġa li mhux ħanajt li jekk ħajitlaqlek impjegat l-operations ħajfu, għax qatt il-kumpanija għandha tkun organizzata biżejjed biex isma' jekk ħajtlaq persuna jkollok replacement għalija. Ovvjament di ħadħodlok il-ħin sakemm titrejnja lil xi ħadd ieħor biex jarġa' jieħu dik ir-responsabilità. Jien minn kliem hekk qed nieħu li inti għandek karattru organizzat ħafna fejn jidħol ix-xogħol bil-mod ta' kif qed titkellem tidher li l-esperienza tiegħek qiegħda kollu isok f'organogram biex ngħidu hekk tal-kumpanija, vera jew? Eżattament iva. Kemm importanti li tkun organizzat hekk? Ħafna meta inti tkun organizzat inti ħadd tnaqqas il-problemi. U anke meta inti tkun strutturat inti taf li l-persuna responsabilità tagħha tibda minn hawn u tispiċċaw. Mela inti tista' tipprepara lil taqabilha sa fejn tittasal u lil ta' wara hemm fejn tibda. Interessanti ħafna. Il-ħin qed jafas, ħajkollna nifqu hawnhekk minn din l-ewwel parti jien. Aħna nerġgħu nkunu magħkom minn hawn u ftit ieħor eżattament wara dawn ir-riklami. Nilqakom għat-tieni parti minn din l-edizzjoni ta' Business Chat, programm qed insibu lanqas jiena interessanti ħafna, jien ġiet nirringrazzjak tal-li qiegħda llum. Temmejna l-ewwel parti bil-sistema organizzattiva tal-kumpanija.
Ovvjament, inti semmejt aktar kmini l-settur bej bit-teknoloġija, bej bit-tipi ta' servizzi differenti li jitolbu n-nies. Ġifieri naħseb li from time to time you need to take a step back. Tħares il-kumpanija u tgħid wasal iż-żmien għal daqsxejn ta' shake-up. Eżattament, u dik trid issir kull sena? Kull sena, yes. Jien inħobb naġa' mmur għall-basics, ngħidlok infatti insellhom il-ġurnata qed nimur courses ukoll, speċjalment fejn jitlu customer care. U customer relations, ħalli anka zoom ruħek ġurnat, per eżempju, għan semmilek xaġa żgħira. Meta tħalt fil-biznis jien 20 sena ilu, kull ma kien hemm biex inti tagħmel kuntatt mal-klijent kien it-telefon. Il-ġurnata. Eżattament. Allora inti trid iżżomm ruħek ġurnat u jien nemmen li meta inti iżżomm ruħek ġurnat u speċjalment ħafna drabi tkun l-ewwel li jitlu fil-settur tiegħek li tidħol f'affarijiet ta' teknoloġija, anke turi kemm il-kumpanija tkun organizzata u żżomm ruħek ġurnata ma' teknoloġija kollha li jkun hemm. Physically every year you recheck tħares lej sistemi tagħkom il-proċessi u. Eżattament, aħna we go through, ħafna drabi anke li jkollok vantaġġ meta inti qed tgħaddi mis-sistemi kollha sena wara l-oħra dejjem sib fejn timpruvja u apparti minn hekk fejn ukoll tista' tixrinkja l-proċess. Jien waħda mill-affarijiet li dejjem noqgħod attent biex ma jsirux huma double work, meta inti qed tkun qed taħdem darb tgħid l-istess ħaġa. Jekk persuna, pereżempju sales person qed idaħħal informazzjoni fis-sistema għal fejn il-persuna ta' wara jħandu jarġa' jinputja. Ħafna drabi li jġrilek inti forsi tkun qed tħares li tgħid tisma' da qed nifranka 10 sekondi jew qed nifranka nofs minuta. Imma meta tara l-volum li jkun hemm di tagħmel differenza kbira speċjalment f'sena sħiħa. Jien dar jgħid tgħid inti jinvolva ħafna mhux aktar mill-riċerka qed tkun qed tgħix u fil-verità tkun kapaċi tinnutaħ ukoll. Għax huwa faċli naħseb li tkun qed meta tkun taħdem f'sistema. Faċli ħafna wara żmien tant idra li ma tibqax tarhom ċertu affarijiet. U allura l-mistoqsija li jmiss ħanerġa' neħdok lura għall-bidu ta' negozju. Mela immaġinak ħaterġa' tibda mill-ġdid in-negozju tiegħek ikun f'liema jkun settur tajjeb. Hemm min għaddej minn dan il-pass bħalissa, tirrakkomandalu li jagħmel business plan intensiv? Jagħmel business plan huwa importantissimu. U apparti minn hekk jien dejjem nissuġġerixxi jekk meta tagħmel il-business plan, speċjalment fil-costings fejn qed tagħmel il-budgets tiegħek, jekk inti għandek bżonn għal mod tal-kelma 10K, prepara ruħek għad-doppju. Għax ħafna drabi s'issa kull esperjenza li kelli meta tidħol għall-proġett jispiċċa jiswik kważi d-doppju li inti tkun pjanaj tal-jaħ. Allora jekk inti trid tissettja targets speċjalment fuq business plan lan tiegħek fil-bidu ma' dak, inti jkollok affarijiet li ma tkunx qed tara li inti għaddej sakemm qed pereżempju għall-mod tal-kelma sakemm qed iġġib il-permess, sakemm ftaħt il-ħanut, sakemm issettjajt u tajt isma' jien għall-mod tal-kelma għandi bżonn 500 euro għall-computerized system. Garanzija li sakemm tasal għaliha jkun hemm xi ħaġa li trid iżid magħha tkun insejta barra. Ara dak suġġeriment li jinnati li l-business plan jisir żgur mhux forsi anke jkun xi ħaġa ġdida, aħna għalkemm kumpanija għandna stabbiliti u għaddejjin xorta jkollna sezzjonijiet fejn aħna nkunu qed nitlu ventures ġodda li tkun xi ħaġa li s-servizz kollha għadna mofrejnieħx qabel. Hemm minn esperjenzi tiegħi kif qed ngħidlek trid tipprepara dejjem għad-doppju l-kost tagħha. U anka inti l-fatt li meta inti qed tagħmel business plan u tkun qed tipprepara l-cash flow u kollox, inti għandek targets tajt tisma' jien pereżempju fl-ewwel xahar irid ikun għamilt daqshekk. Għall-inqas inti għaddej tista' timmonitorja tajt iva speċ ta' irnexxieli nirħu u ġri jkun hemm okkażjonijiet fejn jkun bistu. Mentri jkun hemm drabi oħra li sfortunatament it-target ma tilħuqux. Imma l-inqas ikollok guidelines li inti bħalma għandek id-dashboard fil-karozza tara u inti ssuq hija l-istess ħaġa fil-business. Again, hawnhekk joħroġ l-aspett organizzattiv ta' Ian Portughes. Ian, semmina l-business plan, parti jibsa mill-business plan hija l-projections. Kif jistabbli dem jipproġetta x'se jaqla jew inkella l-projected income ha? Fil-bidu meta għadu qas rifes l-adba ta' barra biex jibda il-proċess. Ħafna drabi li jkollok inti meta tkun qed taħdimhom daw normalment jew mal-accountant jew mal-auditur tiegħek biex ikun hemm iktar sistema strutturata kif suppost. Inti tibda billi tkun qed taħdem fuq l-ispejjeż il-costs li ħajkollok u inti tasal il-costings tiegħek li għandek. Minn hemmhekk inti tajt isma' dal-ammont ta' sales jew profit li jiena rrid nagħmel biex nikkaverja dal-expenses hija xi ħaġa li finalment hija xi ħaġa li vera nista' nilħaqha. Illum il-ġurnata huwa anke modi kif inti tista' tmur tiċċekkja statistiċi ta' kif huma għaddejjin il-kumpaniji u jkollok idea ta' x'inhu għaddej fis-suq. Apparti minn hekk il-ġurnata wkoll
dan l-vantaġġ bl-internet, t-googli ħafna mill-affarijiet inkollok ukoll idea ta' xi jkun għaddej. Barra minn hekk meta inti qed tidħol f'settur partikolari għax finalment meta inti qed tidħol f'xi business ġdid, jrid bil-forsi kollok diġà idea u idea tajba ta' fiex ħadd tidħol u x'ħadd tagħmel, allura inti anke meta tagħmel ir-riċerka tiegħek qed tagħmilha speċifikament fuq dak is-settur u trid tara wkoll isma' da' s-settur ħames snin, 10 snin oħra ħajkun għadu validu. Eżattament. U din saret, di tal-aħħar saret importanti, però saret kważi mhux sejt impossibbli biex tgħix l-iżvilupp tant jiena persos li anke s-settur tiegħek. Iva. Matul is-snin. Fil-fatt din mistoqsija oħra tinsaqsik. Kif tħares lejn Malta, per se, kemm ilek bin-negozju, tara kambjamenti matul da' snin għax m'għandix dubju t-teknoloġija waħedha semma dak l-aspett biss. Eżatt, biss meta tħalt jien ħafna mill-magni kienu kollha switches illum il-ġurnata l-magni saru computerized. M'għandek bżonn bħalma konna qabel. M'għandek bżonn bħalma konna qabel persuna li jkun qiegħed mal-magna jew isma li jrid tkun xi espert fiha l-magna, għamilhom il-ġurnata anke fil-modija, il-magni li għandna fil-modija ħafna drabi saru awtomatiċi li inti kemm daħħalt il-ġakket tal-biss tal-qalsit u tgħaddijulek waħdek. Jiġifieri dak qed timpruvja finalment qed titella aktar il-kwalità u l-vantaġġ liħor li inti jirnexxilek iżhom l-ispejjeż tiegħek baxxi biex anke l-prezz tħalli iktar raġonevoli għall-klijent. Issa l-uġieħ ta' ras huwa il-cash flow. Jiġifieri il-kumpanija bħalma jilek kull accountant hija stabbli daqskom huwa stabbli l-cash flow tagħha. Kif tħares li għedin iċ-challenge? Għax mhix faċli da jaf aħna b'Malti niżgħu l-kelma jikdmek xi ħadd li iweġġalek sew il-cash flow tal-kumpanija. Eżattament, dik hija xi ħaġa li trid tistudja sew. Jiena nħobb li nkun naf il-klijent tiegħi qabel matwalment nibda naħdem miegħu. Ovvjament jista' jkollok klijent żgħir u jista' jkollok klijent kbir, meta għandek klijent kbar trid toqgħod attent li daw ikunu stabbli biżejjed li f'ħin stipulat ikunu jistgħu ħalsu klura u li għandhom il-fondi minn fejn ħalsu klura għax sfortunatament mhux l-ewwel darba li ssib kumpaniji li ma jtantx ikunu fl-istat li jkunu jistgħu attwalment iħallsu dak li qed jitlu għalih. Sfortunatament tiġri u tiġri wkoll. Ħanieħdok daqs lura fi żmien, l-aħħar żewġ mistoqsijiet jiena xi ħin qed jafas. Ħanieħdok lura fi żmien, immaġinak se tiftaħ il-biżness tiegħek illum. X'inhu huma l-ewwel passi li tagħmel għall-benefiċċju dejjem ta' dawk li qegħdin jitħajru jagħmlu dan il-pass? Mela, l-ewwel ħaġa li mmur għalija hija l-business plan żgur mhux forsi nagħmel l-istudji tiegħi u r-riċerka sew kemm lokalment kif ukoll barra. Għax ħafna drabi, per eżempju, aħna meta naħallsu f'postijiet bħall-Ingilterra u hekk inti qed tara qisu fejn ħadd tkun Malta within the next 5 to 10 years. Allura inti jkollok indikazzjoni wkoll is-suq il fejn qed jiġbed. Tieħu ħsieb li tkun organizzat tajjeb bħala setup tal-kumpanija kif ukoll bħala kemm makkinarju u kemm bħala riżorsi. Għax hija faċli li inti tgħid isma' nidħol f'din il-biċċa xogħol imma trid tistudja sew u tkun għasek mistrieħa fuqha. Trid ukoll tieħu into consideration li inti tgħid isma' jekk jiena fil-projection plans tiegħi qed nikkalkula li fl-ewwel sentejn ħan espandi b'daqstant il-post li jiena ħan idħol għalih minn fejn ħan opera kbir biżejjed jekk inti ħajkollok bżonn il-walk-ins in-nies li jkunu għaddejjin minn fit-triq. Il-post huwa tajjeb u hemm parking space biżejjed biex in-nies jkun iktar faċli biex jitlu għalija u ma affarijiet li forsi jinstema' ma nara. Le għandek raġun għax vera għaddejt minnejn ukoll tal-business plan u vera jġelek taħseb fil-font dwar dak. U llum hawn ħafna statistika li tgħinek ukoll, jiġifieri it's available kważi anke fuq l-internet issib mill-ewwel u fej teħel naturalment hemm l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Statistika li wieħed jista' jikkuntattja u jitlob informazzjoni minn għandu. Jien il-ħin tar l-aħħar mistoqsija l-iktar waħda forsi importanti għal dan il-programm. X'parjoritati inti issa bħala businessman ta' esperjenza lil min wasal biex jagħmel dan il-pass? Mela l-ewwel ħaġa nissuġġerilu li jkun ċert minnu nifsu x'jagħmel u li jkun lest li jagħmel sagrifiċċji. Business sfortunatament ħafna min-nies iħarsu lejh jgħidlek isma' jien ħan jidħol għalih u da ħanaqla l-flus minnu. Dik trid tkun l-aħħar ħaġa li tara. Inti trid tgħid isma' jien lest li nagħmel sagrifiċċji litteralment għal dawk forsi li huma ġenituri u għandhom it-tfal jafu x'jiġifieri bħalma tagħmel sagrifiċċji għat-tfal ħadd tagħmel sagrifiċċji għall-business u ħafna drabi inti trid tkun l-iktar persuna li taħdem mill-kumpanija biex tagħti eżempju lil ħaddiema l-oħra jew l-kollegi l-oħra li jkollok miegħek. Jien grazzi intervista interessanti ħafna, ringrazzjak tal qsamt l-esperjenza tiegħek ma' l-udjenza tagħna. Kellna magħna għal din l-edizzjoni ta' Business Chat lil Sur Ian Portughes, Managing Director ta'
Portughes Dry Cleaning Limited u nirringrazzja wkoll lil Tanen u The Artisan Baker talli għal darb'oħra oġbu jilqana hawnhekk. U saħna naraw propju x'għandna preparat għalina llum. Hawnhekk għandna l-aliotta b'inkontorni magħha wkoll u hawnhekk għandna l-imqarrun. Grazzi. Mikla tajba. Grazzi ħafna, Business Chat jerġa' jkun magħkom bħal-lum ġimgħa fl-istess ħin, naturalment fuq Net Television.